irnexxielna niġbru is-somma ta' 730,384 euro. Grazzi lil kulħadd il-kontribut tagħkom. Din kienet is-somma finali li nġabret fil-maratona ġbir ta' fondi għal Partit Nazzjonalista illi saret matul il-ġurnata tal-Ħadd. Fl-għeluq il-maratona l-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja mill-qalb lil daw kollha illi taw il-kontribuzzjoni finanzjarja tagħhom, lil volontieri, lil ħaddiema u lil daw kollha li taw ħinhom sabiex il-Ħadd jaħdmu għal ġid tal-pajjiż. Waqt intervista li saritlu matul il-maratona tal-ġbir ta' fondi, Alex Borch tkellem dwar it-tragwardi tiegħu fl-ewwel mitjum u saħaq fuq l-importanza tal-kuntatt man-nies. Dan apparti li spjega li se jkun qed jippubblika r-rapporti finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista. Ser nuru tragwardi illi ġibna fl-ewwel mid-ġurnata tiegħi bħala kap fejn ukoll aħna wara diversi snin ser nkunu wkoll iva għada nippubblikaw l-accounts kollha tal-Partit Nazzjonalista biex nibdew nuru anke mill-oppożizzjoni li aħna kredibbli biżejjed, li aħna accountable biżejjed biex verament nuru li lesti immexxu lil dal-pajjiż tant sabiħ li għandna madwarna. F'intervista separata li saritlu aktar tard matul ix-xandira, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch flimkien ma' Sera sostna illi l-mitjum kienu jiem impenjattivi, jiem li offru ħafna sodisfazzjon anka lilhom personalment. Il-ħin kollu għaddejjin, ġifieri jekk tara l-iskeda ta' Diċembru, inti taf ġifieri hija ippakjata li ma jkollokx ħin biex tieqaf sekonda. Imma jiena li dik noħodha bħala challenge li jiena tajt target li nnifsi illi l-partit irrid nerġa' nsaħħu, irrid nerġa' nagħtih dik il-qabża l fuq biex nagħtu tama l-poplu Malti għawċi li aħna verament we are back in the game. U nemmen bisħiħ li we are back in the game, iġiviri dik jina rrit namela u ħanamela bil-enerġija kolla u b'qalbi u bruħi ġismu kollu. Iġri it-tradizzjonijiet ta' domem. Il-tradizzjonijiet zammejnijom. Intant matul il-ġimgħa kien hemm ukoll il-villaġġ tal-Milied bit-tema Milied Miegħek, illi kien jinkludi divertiment, ikel u xorb u anka ħellu abbinat ma' dan iż-żmien ta' festi. Dawn l-avvenimenti se jilħqu l-qofol tagħhom propju 2-15 ta' Deċembru b'attività tal-massa fl-għeluq il-mitjum ta' Alex Borch bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u dim id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista illi se tkun qed tingħata bidu fis-6 ta' filgħaxija.